Fil-palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta ġew inawgurati 9 swad ġodda b'investimenti jdaħħaq l-40 miljun euro fosthom fondi Ewropej fil-preżenza tal-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono u l-Prim Ministru Robert Abela fost oħrajn. Iċ-ċerimonja ta' filgħaxija kienet ir-riżultat ta' fażi oħra kompluta mill-proġett multimiljonarju li qed jara l-binja storika tiġi restawrata biex il-pubbliku u l-viżitaturi jkollhom esperjenza unika. Fil-messaġġi tagħhom il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit u ċ-chairperson ta' Heritage Malta Mario Kutajjar elenkaw kif din l-inawgurazzjoni turi l-impenn fil-missjoni tal-entità governattiva biex siti storiċi jsiru aktar aċċessibbli għal viżitaturi u l-komunità. F'komment ma' One News Noel Zammit spjega fiex kien jikkonsisti dan il-proġett ta' restawr. Daw id-disa swali fil-fatt jirrappreżentaw fejn kien jorqod il-Gran Mastru, fejn kien jitlob għax hemm il-kappella, is-sala tal-kabinetto di kurjożità, hemm is-sala wkoll li dedikajnija biex ninterpretaw il-Parlament kif kien jopera ġo din il-binja. Kif ukoll hemm sala dedikata għall-Ordni ta' San Mikiel u San Ġorġ. U żied jgħid xi jmiss issa li jsir minn dan il-proġett ta' restawr. Li jmiss irridu nbidlu xi soqfa illi huma ddanneġġjati il dak ħajsir das-sajf, kif ukoll il quddiem ħankunu qed niftħu il-Mużew tal-Mint fejn kienu jimmintjaw il-muniti u l-flus allura il-kavallieri u l-ordni. Minnaħa tiegħu Mario Kutajjar irrefera l-bosta proġetti li għaddejjin minn Heritage Malta f'diversi siti oħrajn storiċi. Siti l-oħra bħalissa għaddejjin ħafna proġetti li kieku kelli ngħidhom noħodlok program sħiħ, hemm diversi proġetti għaddejjin, però kull min għandu għajneħ f'wiċċu kull min isegwi lil Heritage Malta jaf li l-investimenti li nirċievu aħna inħolsewhom lura lill-poplu blimax. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali u Imbonnici li fisser kemm importanti li pajjiżna jkompli jinvesti fil-wirt lokali tagħna. Qatt qabel illum, qatt daqs illum ma hemm investiment fil-qasam tal-patrimonju kulturali. U kif jixed il-Palazz tal-Gran Mastru, dan il-palazz l-investejna 40 miljun euro, parti minnhom minn fondi Ewropej, biex niramlu restawr tiegħu u nagħtuh lura lill-poplu Malti wawċi u lit-turisti biex ikunu jistgħu jgawduh.